il-mulej. Bierku spirti wirwieħ tal-ġusti il-mulej. Bierku qaddisin u intom ta' qalbumli il-mulej. Birku Hananija, Azarija u Misael il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Imbierku il-missier u l-liben u l-Ispiritu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u jissebħek fuq kollox għal dejjem. Flimkien, inti is-sebħ ta' Ġerusalem, inti l-ferħ ta' Izrael, inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Għannu lil-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajjifraħ Izrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew l-Zjon bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u s-sjuf b'żewġ tixfar f'idejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu il-kastik lill-popli. Jorbtu bil-ħtajjen is-slaten tagħhom bil-bit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom, dawnu ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax hu libbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħala tammar fid-dar tiegħu. U ħatara fost kulħadd. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Ummu bil-wieqfa. Imbierka int Verġni Marija mill-mulej Alla loli aktar minn nisa kollha tal-art. Flimkien namlu is-sinjal tas-salib. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi fom il-profeti għaddisin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lil Abraham missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-oli iżjara tax-xemx tiela. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u id-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbierka inti Verġni Marija mill-mulej Alla loli aktar minn nisa kollha tal-art.
Is-Salvatur tagħna oġbu jitwieled minn Marija Verġni. Infaħruh u nitolbuh Tidħol għalina qudiemek ommok mulej. Salvatur tad-dinja. Bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lill-ommok minn kull teba ta' dnub. Żomna safja u mbeda midnub. Feddejtana, int għamilt lill-Verġni bla teba Marija, amara tiegħek l-iżjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu s-Santu. Għamilna tempju li fih jammar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Verb etern, int għamilt lill-ommok tażel għalija is-sem it-tajjeb. Għatina li namlu bħala billi nfittxu l-ikel li saħħaħna għal-ħajja ta' dejjem. Sultan ta' Slaten, inti ried li ommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Sid is-sema u l-art, int qed lil Marija Sultana fil-lemenija tiegħek. Għamel li jkun jisħoq inna nissieħbu magħha fil-glorja. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Niġbru dan kollu bit-talba ta' Sjedina Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Għamil mulej li l-imqazza Marija dejjem Verġni, bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna fil-għena u isliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum qegħdin nagħmlu l-festa ta' Santa Marija Maddalena, mara li għexet ħajja sfrattata sakemm iltaqet ma' Ġesu. Imbagħad f'din il-laqgħa tagħha ma' Ġesu bidlita, tant bidlita illi saret ukoll hija dixxiplu tiegħu li marret ħabbar il-qawmin tiegħu mill-newwiet l-ewwel lill-Apostli u lid-dixxipli l-oħra ta' Ġesu. Dan Ġesu ma jħallinix l-istess, jekk kemm il-darba aħna nħallu lilna nfusna niltaqgħu miegħu. Huwa lest li jollinna l-livell tal-ħajja tagħna biex aħna nkunu tassew denji li nissejħu mhux biss l-uliet tal-Missier imma anke wkoll dixxipli tiegħu ta' Ġesu nnifsu. Ejjew hekk fil-bidu ta' din il-qudiesa, anki fuq l-eżempju ta' din il-qaddisa, aħna wkoll ma nibżawx inħallu lilna nfusna niltaqgħu ma' Kristu l-xost. Ħalli verament ibiddilna u jagħmel minna dixxipli tiegħu, ħabbara tal-Evanġelju tiegħu lil dawk kollha li aħna niltaqgħu magħhom. U nitolbu wkoll lil Marija sabiex tgħinna f'din il-mixja li aħna qegħdin nagħmlu ta' konverżjoni għax il-kol kemm aħna għandna xi ħaġa jew oħra x'nirranġaw. U hija lest li takkumpanjana tidħol għalina biex bekk aħna nkunu kifet denji li nissejħu wlied il-Missier tagħna tas-sema. U nitolbuh maħfra lil mulej ta' kemm drabi kellna l-opportunità illi aħna niltaqgħu miegħu imma ma sibniex iċ-ċans għalih għax konna forsi medin iktar fl-affarijiet tagħna. U għal dan iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Ejjew il-koll infaħru l-Alla u billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil-medmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naduk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħelna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Et nofru din qudiesa għal bżonnijiet tal-membri mejtin ta' familja partikolari u anke wkoll għal dawk ħajjin fil-ħtiġijiet tagħhom ta' kuljum. U hekk tippermettuli nixtieq ukoll impoġġi fuq dan l-artal tarbija għawċija illi issa ilha xhur ġewwa l-ITU ta' Trabi fl-Isptar Mater Dei, illi llum hekk lill-ġenituri ta' din l-istess tarbija li jisimha Eli għandhom jagħtuhom xi ftit ta' aħbarijiet biex jagħtuhom xifmu kif sa tkun il-progress ta' din l-istess tarbija, hekk hux fil-pożittiv jew inkella le. Jiena wettom li ħanitlob għalihom propju minn dan is-santwarju sabiex huma jirċievu aħbarijiet pożittivi favur saħħet lill-istess tarbija. U sabiex ukoll jagħti ħafna kuraġġ u wens lill-istess ġenituri li ilhom ix-xhur tilgħin Kalvarju. Nitolbu. O Alla, inti għoġbok timla d-dinja bil-ferħ bil-qawmin ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna mill-imwiet. Għatina li bis-saħħa tal-Verġni Marija Omna niksbu lena tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem.
Nari mit-tieni jittra ta' San Paolo Apostlu lil-Korintin. Ħuti, l-imħabba ta' Kristu iġġelna naħsbu dan. Li wieħed miet għal kulħadd, mela kulħadd miet. U miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux għalihom infushom, imma għal dak li miet u rxoxta għalihom. Għalhekk aħna narfu lil ħadd skont il-ġisem. Jekk arafna lil Kristu skont il-ġisem, issa ma narfux aktar hekk. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Il-kelma tal-mulej lill-Alla. Salm responsorjali. Għas-salm inwieġbu għalika ċana ruħi mulej Alla tiegħi ngħidu. Għalika ċana ruħi mulej Alla tiegħi. Alla tiegħi int lilek ħerqan infittex, ruħi bilaċċ għalik imxenna jiena bħal art nixfa maħruqa bla ilma ngħidu. Għalik għaċana ruħi mulej Alla tiegħi. Għalek ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tiba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru t-tifħir tiegħek ngħidu. Għalik għaċana ruħi mulej Alla tiegħi. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li semmen nintela u janilek fommi b'xuftejn ferriħa ngħidu. Għalik għaċana ruħi mulej Alla tiegħi. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Miegħek tingħaqad ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek ngħidu. Għalik għaċana ruħi mulej Alla tiegħi. Inhumu bir-rifqa l-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Ejdilna Marija, ħabbrilna fit-triq il-min rajt. Jiena rajt qabar Kristu li rxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni kif kien għadu id-dlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmun Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: qalgħu lill-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Iżda Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki, tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli lebsin l-abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula: Mara, għalfejn qiegħda tibki? Hi wieġbet: għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qeduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu jieqaf iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha: Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu: Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn, għejdli fejn qiegħdu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha: Marjam. Hi daret u qaltlu bil-ludi: Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha: La tmissnix, għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur għand ħuti u għejdilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tagħthom l-aħbar: rajt lil mulej,
u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej. Lejt tal-Assunta qed joqrob. Rajna l-Vanġelu tal-lejt u lejt ta' Kristu jitfana u jfakkarna f'lejt ta' Marija u f'lejt tagħna li jagħtu wkoll iseħħ fil-milja tiegħu. Għax din hija l-fidi tagħna. U għalhekk inkomplu din il-mixja tar-riflessjoni u tagħlim fuq l-aktar tarba għażiża u komuni li għandna lill-Verġni Marija, it-talba tal-Eva Marija. L-erba' l-għaddiet rajna il-kelmiet Sliema għalik Marija, Qaddisa Marija, issa jmiss il-kelma Om Alla. Qaddisa Marija, Om Alla. U wedna mill-ewwel li din it-tieni parti tal-Ave Marija hija it-talba tan-Nisrani lil Marija. Om Alla, eżjes, dan huwa l-misteru kbir tal-maternità divina. Misteru li kien fis-sena 431 f'Efesu, il-Konċilju imur jiddikjara lil Verġni Marija bħala l-Om ta' Alla. U jagħmel dan bħala domma ta' fidi. Ġifieri in-Nisrani importanti li din id-domma mhux ikun jafa imma jemmina. Għaliex? Għax hekk min-naħa aħna naħsbu li din tirrigwarda l-Verġni Marija, però fil-veru sens tagħha hija kollha marbuta fuq Kristu. Il-Konċilju fit-tagħlim tiegħu jgħidilna li Marija hija tassew Om Alla. Mela x'qed jgħidilna? Qed jgħidilna li Ġesu Kristu huwa tassew l-iben ta' Alla. Imma mhux biss. X'irrid niftakar kull meta jiena lill-Verġni Marija insellmilha b'dan it-titlu hekk kbir, Qaddisa Om Alla. Dan it-titlu eżies jurina għax kif qedtilkom, Marija qatt ma turi lilha nfisha. Marija dejjem twassalna għand Kristu. Marija tatina lil Kristu. Marija tqarribna lejn Alla. Dan it-titlu meta ngħidu Om Alla jurina l-umiltà ta' Alla. Dak li ħalaq kollox, li kollox fih iżomm, il-ħalliq tal-bniedem, issa jitċekken u jsir bniedem. Aktar minn hekk, Alla għandu bżonn ta' mara. Għandu bżonn ta' om biex fija jitnissel f'ġufa, minna jitwielet, minna jitrabba u minna jiġi edukat u imħares. Araw l-umiltà ta' Alla. Ħafna drabi aħna mdorrijin naraw anke fil-mentalità tagħna le jien xirrid nagħmel għal Alla. Dan it-titlu Om Alla qed jgħidilna ara Alla x'għamel għalik. Ara Alla f'Marija kemm iċċekken, kemm umilja ruħu. Alla dak li jgħid San Pawl ma qagħx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, imma tneżża minn kollox. F'Marija eżies is-sema u l-art jingħaqdu. F'Marija nistgħu ngħidu li jisseħħ l-għaqda iż-żwieġ bejn Alla u l-umanità. F'Marija Alla janna għal dejjem miegħu
lil kull bniedem. Għalhekk sar bniedem. Biex ma tibqax teżisti iżjed il-firda bejn Alla u l-bniedem. Fatti, il-missirijiet tal-Knisja jagħtuna ħafna eżempji sbieħ dwar dan. Ħansemmi biss wieħed. Il-muntanja Sinaj. Bil-qawwa tal-Ispirtu Alla kiteb il-kmandamenti fuq it-twavel tal-liġi. Din id-darba bil-qawwa tal-Ispirtu fil-ġuf ta' Marija Alla mhux biss jikteb il-kelma tiegħu, imma dik il-kelma tiegħu issir laħam, issir bniedem bħalna. U hawnhekk iżjess naraw iż-żbuħija u l-kobor tal-maternità. Il-maternità li tkun u din forsi maħniex nirriflettu fuqha biżżejjed, ma jfissirx mhijiex biss xi ħaġa bioloġika, ma jfissirx biss li tnissel u twellet. Li tkun ifisser imħabba totali u dejjima lejn dik il-persuna li jirċiviet il-ħajja. Marija tnissel, twellet, trabbi, teduka, tbati u tibqa' mixja ma bina sal-aħħar. F'din l-imħabba u l-għaqda ma bina hija turina billi tibqa' mikoll preżenti fil-ġisem mistiku ta' Kristu. Marija għax taf li Kristu huwa ħaj fil-Knisja, Marija tibqa' wkoll magħquda mal-Knisja, fil-Knisja. Il-maternità mela x'inhi eżjess? Il-maternità hija relazzjoni ta' mħabba bejn Alla u l-bniedem. Anke aħna għalhekk imsejħa jien magħkom, aħna msejħa li jinkunu ommijiet ta' Alla. Tgħiduli kif? F'Marija nistgħu ngħidu li hemm id-DNA dak kollu li jagħmilha ta' kif għandu jkun il-Kristjan. Il-kelma Kristjan mhijiex biss li nimxi wara Kristu jew jien ta' Kristu, imma l-kelma Kristjan tafu xi tfisser ukoll? Dak li ġor lil Alla f'ħajtu. Biex nużaw il-kelma anke użata għal maternità, dak jew dik li hija tqila balla f'ħajjitha. U għalhekk meta ngħidu li il-talba tal-Ave Marija u naslu fil-kelmiet Qaddisa Alla, ejjew niftakru li Marija wkoll qiegħda tistedinna biex l-ewwel qabel kollox aħna nħallu lil Alla jinkarna fil-ħajja tagħna. Imbagħad meta jifforma ruħu f'ħajti għax ikun hu li jgħix fija u jien ngħix fih kif jgħallimna San Pawl, imbagħad aħna wkoll bħal Marija inkunu nies li kapaċi nwasslu lil Alla lill-oħrajn. Inkunu nies li kapaċi ngħinu persuni oħrajn iduqu l-imħabba ta' Alla. Dan hu eżjess li tfisser il-kelma Kristjani, li aħna wkoll nkunu bħal Marija ommijiet, dawk li jwasslu lil Alla fil-ħajja ta' kull bniedem. Nispiċċa bi frażi sabiħa ta' San Bernard. San Bernard l-insara kien jgħidilhom hekk: ħaddan il-kelma u il-kelma tħaddan lilek. Dan nistgħu nifhmuha f'waħda mill-aktar ġbijat antiki tal-Madonna, fejn għandek il-Madonna qiegħda tħaddan lil Ġesu. Imma mbagħad Ġesu bħala tarbija
għandu idejh it-tnejn imdawrin mal-on ta' Marija. Min naħa naraw li l-Marija qiegħda tħaddan lil Ġesu. Min naħa l-oħra naraw li huwa Ġesu l-iben ta' Alla li qiegħed iħaddan lil Marija, lil bniedem. U bir-raġun għalhekk San Bernard jgħid, meta int tħaddan il-kelma tal-Alla f'ħajtek, meta inti tgħixha tibda tintebaħ li huwa Alla li qiegħed jerfek, li huwa Alla li qiegħed iħaddnek miegħu, li huwa Alla li qiegħed iġorr il-ħajja tiegħek. Marija dak li qed tgħidilna f'dan it-12 l-erba'. Ejjew nirringrazzjaw lill-Alla, ejjew nitolbu lill-Alla, ejjew nitolbu lil Marija tenna biex aħna wkoll bħala inħadnu lill-Alla f'ħajjitna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulejja għall-Knisja. Il-Knisja biex bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek hija tkompli twassal il-kelma tiegħek lil bnedmin kollha. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Omna Marija, l-om tiegħek u l-om tagħna, dbirek tagħti l-għajnuna meħtieġa u tqaddes lil dawk kollha li fil-ġuf tagħhom qegħdin iġorru il-bidu ta' ħajja ġdida. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal familji tagħna, għal ġenituri li inti għamiltom ħarriesa tal-ħajja. Għamil li huma jaqdu il-maternità tagħhom f'imħabba sinċira u dejjema. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nippreżentawlek mulej il-morda kollha tagħna. Kit-tarbija li għalija dal-għoddu talab Fader Bertrand, għal dawk kollha li qegħdin ibatu biex huma wkoll il-mulej mhux biss jixxotta kull dema minn għajnejhom imma jimlilhom qalbhom bil-paċi tiegħu kif mela bil-paċi tiegħu il-qalb ta' Marija Maddalena hekk kif ratu qudiemha. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej din it-talba għażiża li ħarġet mill-qalb ta' wliedek miġbura hawn madwar Omma Marija. Għamel li aħna wkoll nitqazzu bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek u nsiru dejjem aktar xhieda ta' imħabbtek fid-dinja. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Bilek int mulera tal-ħolqin kollox jitubitek tajtna l-ħobs li nofrulek frott tal-arti xor il-bniedem li minnu jisalina l-ħobs tal-ħajja. Bilek Alla l-dejjem. Bilek int mulera tal-ħolqin kollox jitubitek tajtna l-bniedem li nofrulek frott tal-dinja u xor il-bniedem li minnu jisalina x-xor tal-ruħ. Bilek Alla l-dejjem. Għana mulera tagħna u l-ġiet qudiemek u għamel li kun jogħġbu dan is-sakrifiċċju li aħna sejrin nafhmu. Jitolbu ħuti bil-sagrifiċċju tagħna jkun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej li dej is-sakrifiċċju għal glorja ta' ismu għal tiġità tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija u mibnek
irresqu qudiemek mulej dawn l-offerti u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offrilek lilu nnifsu bħala vittma bla teba u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, nizzuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għaliex bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet imlejt lill-Verġni Marija bena li ma titfissirx bil-kliem u għollejt mod tal-aġeb il-fidi tagħha. I bil-fidi nislet lil-bina u bil-fidi wkoll stenniet il-qawmin tiegħu mill-imwiet. Imwettqa mill-fidi ħarista f'dak il-jum ta' dawlu ħajja li fih ħelbu d-dlamijiet tal-mewt u d-dinja kollha ntliet bilena u l-Knisja fil-bidu tagħha ferħet kollha mistaġba tara lil Sida libes l-immortalità. Bieħ tajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex mirrajħi bati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew ksama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek il-ħajr għaliex għoġbuk tilqana għam quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li qegħdin nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'qutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe ir-Raġel Ġust, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew nitolbu bl-istess kliem li tagħna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna stess. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-titint kif is-sema ebda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda mid-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, il-paċi fil-familji tagħna, il-paċi fi qlubna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jisirlinna se jitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binna l-ħaj bil-mewt tiegħek u frit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin hija dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ma jistħolix mulejja li tiġi għandi llum, iżda ħejd biss kelma waħda u ruħit fi ġisem dem ta' Kristu jħarsulni għal-ħajja ta' dejjem. Ġisem ta' Kristu.
Nixtieq nappellalkom biex fil-Knisja propju anke l-bieraħ xi tobba talbuni biex inwassal dan il-messaġġ. Inkomplu nużaw il-maskri jew il-vajzer. U fl-istess ħin anke inżommu id-distanzi. Tieni ħaġa millum billum baqa' 4 erbat, illum huwa 12 l-erba. Fl-erbat nhar terba l-Knisja ħatibda tiftaħ fis-7 ta' filgħodu u sejrin nżidu qudiesa oħra fil-għaxija. Il-quddies fil-għaxija ikun kull nhar terba fis-6:30 u fis-7:30. Nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fil-verità tal-misteri tiegħek. Aħna nemmnu li ibnek imnissel minn Marija Verġni u tassew Alla u bniedem. Atina li bil-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-inwiet li bih ħadna s-salvazzjoni ikun jisħoq inna li naslu fil-għena ta' dejjem bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ngħidu flimkien it-tlet avamarijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, kbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.